Min nhar it-tnejn li ġej, id-djar tal-anzjani li laqmu aktar minn 90% tal-anzjani tagħhom bit-tieni doża tal-vaċċin u għaddew 15-il jum mindu sar dan jistgħu jibdew jilqgħu iż-żjarat mill-qraba taħt ċertu regoli. Ħabbar dan il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva f'konferenza tal-aħbarijiet fejn fiha ġew spjegati l-protokolli l-ġodda li se jeħtlu fis-seħħ. Il-Ministru spjega li minn nhar it-tnejn li ġej żewġ persuni biss mill-istess dar jistgħu jżuru lill-anzjani tagħhom wara li jkunu għamlu appuntament. Iż-żjara se jsir f'post speċifikat. L-appuntament ikun qed isir għal 25 minuta biex dejjem nagħtu 5 minuti wara biex il-post ikun sanitizzat qabel jidħlu il-viżitaturi ta' wara biex jiltaqgħu ma' anzjani oħrajn f'dik id-dar. Se jkun qiegħed jitneħħa il-perspex. Il-Ministru Farrugia spjegaw ukoll li l-appuntamenti se jkunu jistgħu jsiru darba f'ġimgħa biss. L-anzjani li jkollhom qraba ġejjin minn djar differenti jrid isir arranġament bejniethom biex ikollhom appuntamenti separati minn xulxin. Qabel jeħtlu, il-qraba huma obbligati jużaw is-sanitizers provduti fid-djar tal-anzjani filwaqt li jilbsu l-maskra u josservaw il-miżuri tad-distanza soċjali. Dr. Farrugia spjegaw ukoll li mit-12 ta' April, jiġifieri minn nhar it-tnejn li ġej, l-anzjani jistgħu wkoll jduru jqattaw il-ħin madwar id-dar kollha. Jistgħu jsurulhom attivitajiet mill-istaff. U jistgħu wkoll isirulhom attivitajiet reliġjużi taħt ċertu kondizzjonijiet. It-tieni, jistgħu jibdew isiru attivitajiet kulturali, soċjali, edukattivi u ta' rikreazzjoni. Dment li jkunu osservati il-protokoll bejn mi jkun qiegħed jagħti dawn is-servizzi u r-residenti taħt l-istruttura ta' infection control u id-distanza soċjali. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Michael Farrugia spjega li anzjani li jirriżultaw pożittivi għal COVID-19 se jinħarġu mid-dar li jgħixu fiha u jitpoġġew f'dar separata sakemm jirriżultaw negattivi għal virus. Fid-djar tal-anzjani sodot riservati se jonqsu minn 5% għal 2% b'minimu ta' 3 sodot iridu jibqgħu riservati bħala sodot ta' kontingenza. Dawk id-djar li ma laħqux il-marka ta' 90% tat-tieni tilqima jew m'għaddewx 15-il ġurnata mindu sar dan għalissa mhux se jkunu qed jilqgħu żjarat. Fil-fatt madwar Malta u Għawdex huma biss 3 djar minn 39 li fihom ma jistgħux isiru żjarat. Dan hekk kif tnejn minnhom ma laħqux il-marka ta' 90% tat-tieni doża filwaqt li f'dar oħra għadhom m'għaddewx 15-il jum mindu intlaħqet din il-marka ta' 90%. Intant il-Ministru Farrugia spjega li l-istess protokolli se japplikaw għall-Isptar San Vincenz de Paul ħlief li żjarat jistgħu jsiru minn persuni li jgħixu fi djar differenti. Persuni minn households differenti jistgħu jattendu fl-istess ħin. Daw ħajibqgħu imma jibqgħu wara l-perspex. Ma jistgħux jiltaqgħu mal-qarib tagħhom, mal-qariba tagħhom mingħajr perspex. Jekk tkun household waħda, iva bħad-djar tal-anzjani ħankun qed inneħħu l-perspex u joqogħdu ir-regoli. Differenza wkoll San Vincenz ma jridux jilbsu il-qraba, ma jridux jilbsu biss il-maskla, imma jridu jilbsu il-maskla u visor. Dr. Farrugia spjegaw ukoll li f'San Vincenz tlaqmu 97% tal-anzjani bit-tieni doża tal-vaċċin. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Permanenti Matthew Vella saħaq li l-Awtorità tal-Istandards u ħarsien soċjali se tkun qed tara li dawn ir-regoli jiġu nfurzati filwaqt li jiġi assigurat li kulħadd jobdihom, dan permezz ta' rondi u spezzjonijiet. Saħaq li dawn il-passi issa setgħu jsiru grazzi għal rata b'saħħitha ħafna ta' vaċċinazzjoni speċjalment għall-anzjani.